il-moftit fuq il-pjani tal-futur. Kellimni fi skirtu fi satra tal-lel waqt li għalli sallabni urini l-istampa għad il-realtà reġa għalli sallabni stampa kif rali tifli Dakar came in the batch hard clandestine climu yed we salapni Haris leya dauni de ya daunim si mer min putin Esa de ya misli de ya kunemasa uzit luci Haris leya Il-lum Clive Gawġ, kif inti Clive? Għadin, so. Dal-ħodu ħriġni l-ek naqra vuċi f-saxħita, oġ vera, ma jkunx faċ li fil-ħodu tkanta, ifimni, dan il-ħin kmini fil-ħodu. Kif din sab, il-familja kolla, Hug, Vittorio, Rosanna, l-mami, da din, somma, il-familja kolla, tajbin? Għax nafum sew ta' għalek għetin saqsi. Clive, rajni f-diversi affajiet dal-axħar sena sentejn, naf li personalment l-axħar darb li rajtiku vera ħat biċin narak, ma dikinaw il-prinċep ingliż. Ekku, jiva, pa' baraka, ekku vera ħat biċin narak, mek t-reprezenta Malta f-dik il-ġurnata speċjali u koll. Ver kienet għalija b'għaw apprezzament kbir li kantet għoddim il-prinċep u speċjalment ma' Gajo ma' Federica. Proset, proset, naqbel mjal. U kif din semmu Gajo Federica, jien għas fur il-biraħ ġijej li għax, jien ovvjament il-ħabibu tija rittjen, u rittjen hija waħda mill-vocal coaches għand la vwa. U naf li għada tilajn X-Factor ma' xi talent lokali u koll u ma nafx nistgħu niżvelu wiex imma għas fur żgħir ukoll għal għax rittjen għal ti ħafna l-biraħ flaġija li inti ukoll tela għal X Factor l-Italja. Fraħarta mejju, fraħarta mejju. Awguri, awguri. Waħdek jew maħatri. Pala trio. Pala trio. Karin Karmano, Jean-Claude.
Okay, xismu il-grill? Jismu chapter 3. Chapter 3, now għuralek, mela fl-aħħar ta' Mejju. 23, 24, 25. Kif inhu l-proċess? Kif sa' jkun il-proċess? Ma' il-proċess huwa li ħan kantaw a kapella, ħan nipreparaw erba' diski, u issa jew qiegħdu nagħmel biex nkantaw l-erba' l-jum, kellha duna biex naslu waħda aħna. U intkom dik il-ġurnata stess kunu tafu għaddejtux għal serata li miss? Kif tkunu tafu? Fi fetan minn xefu, għamma naħseb hekk huwa. Okay, now għuralkom. Mela chapter 3 u koll Clive Gauch, insomma, il-familja kolla selli li ħafna għal-jom. Ok, mela nirringrazzjak Clive, ħankomplu bil-program di darba għat-teleshopping slots tal-ġurnata.